sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Okay? Luqa 17, vers 10. Imbagħad Ġesu qal lid-dixxipli ma jistax ikun li ma jsirux skandli. Iżda jħassra għal min siru minħabba fih. Ikun aħjar għalih jekk tiddendel mon u ġebla ta' mitħna u jintefa' l-baħar milli jagħti skandlu jew ikun ta' offiża lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin. Ħarsu ruħkom. Jekk huk jidneb kontra tiegħek widbu u jekk jindem aħfirlu. U jekk jidneb kontra tiegħek 7 darbit kuljum u 7 darbiet idur lejk u jgħid jisobbija aħfirlu. U l-apostli qalu lill-mulej żidilna l-fidi tagħna. U l-mulej qal kieku kellkom fidi daqs qalba taż-żerrija tas-sinaba. Kontu tgħidu lil dis-siġra tat-tut inqala mill-eruq u tħawwel fil-baħar, hi kienet tisma' minnkom. Iżda min minnkom ikollu għaddej jaħrat jew jira l-bejjem u jgħidlu x'ħin jiġi mill-għalqa isa oqgħod malajr fuq il-mejda u ma jgħidlux ħejli x'niekol u tħażżem u dur bija sakemm niekol u nixrob imbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu jiżżaħħaj lil dak il-qaddej talli għamel dak li kien ordnalu? Naħseb li le. Hekk intom mela meta tagħmlu dak kollu li ordnawlkom ejdu għaddejja bla fejda aħna. Dak li kellna nagħmlu għamilnieh. Amen. Kif tiddeskrivi lek innifsek? Hemm elf mod kif tista' tajt jiena Malti u tkun korrett. Iżda tajt jiena laburist jew jiena nazzjonalist. Kif ifettillek u probabbilment tkun qed xi ħaġa vera. Tista' tajt jiena evanġeliku. Tkun korrett. Jew jiena kattoliku. Hemmhekk naħseb inkunu qegħdin niddeskrivu nfusna fil-vera identità tagħna. Tajjeb? Però forsi tafuha din illi l-Bibbja imkien ma ssejjaħ lilna id-dixxipli ta' Ġesu bħala evanġeliċi imkien. U lanqas ukoll bħala kattoliċi imkien ma ssiba. Bħala Kristjani jekk ma żbaljax xi 3 darbit biss. Xi 3 darbit biss. Illi l-Bibbja issejjaħ lilna Kristjani. Però hemm deskrizzjoni waħda illi l-Bibbja kważi kullu mkien għal xieren ta' drabi tirreferi għalina bħala l-sira ta' Ġesu Kristu. Jew l-sira talla. Tajdu li ma jiena naqra l-Bibbja kuljum u ma tantx qiegħda iddoqli din l-sira talla. Għandek raġun. Għaliex fit-traduzzjonijiet tagħna ħafna drabi flok il-sira hemm il-kelma għaddejja jew servi. Illi hija iktar pulita. Għad il-għaddejja tiġi tagħmel il-faċendi darbtejn fil-ġimgħa u ħallasha u titla'. Imma il-sir l-idea ta' il-sir hija degradanti. L-idea ta' il-sir hija waħda li qed tbaxxik, qed toħodlok id-dinjità kollha tiegħek. Nisimgħu sal-aħħar. Għaliex naħseb lejn l-aħħar nibdew nirrealizzaw kemm huwa unur kbir, unur inimmaġinabbli illi Alla jarafna bħala l-sira tiegħu. Hija idea vera, hija idea tant hija frustira għal moħħna aħna li l-istorja ta' pajjiżna kienet storja ta' jasar vera minn żmien il-Rumani, il-Bizantini, l-Aragonizi, l-Anġovini, il-Fewdi tal-Medjuev, kulħadd ġie u jasarna. U jagħmilna l-sira tiegħu. U dik hija xi ħaġa li hija despikabbli, hija xi ħaġa li noboduha.
u mbagħad ġew il-kavallieri u ġew il-Franċiżi u ġew l-Ingliżi. Fl-aħħar u għandna fejn niċċelebraw ksibna l-indipendenza u għedin ngħidu għandna rajna f'idejna, aħna nistgħu nagħmlu l-rridu. Aħna pajjiż illi nagħmlu l-rridu, pajjiż sovran, repubblika, vera? Dan it-tip ta' mentalità hija l-mentalità li toġobna. Il-mentalità tal-libertà. U x'jasar jasar, ma rridx li nkun il-sir ta' ħadd. Frattant forsi qegħdin ninsew jew forsi qasba qatt ma rrealizzajna illi kull Kristjan huwa l-iskjaf jew l-sir ta' Kristu. U allura rridu nistħarġu għadin għax ma tissemmix xi nofs tużani drabi u daqshekk. Imma pervażiva, hija bħal meta għandek xoqqa li l-ħjud kollha kull fejn tħares l-awtur tal-iskrittu Pawlu l-sir ta' Ġesu Kristu, msejja biex kun appostu. Tajjeb, u dawn l-awtur infushom isejħu jiddeskrivu lilna il-segwaġġ ta' Ġesu bħala l-sira tiegħu. Ġesu nnifsu juża sikwit. Tassew ngħidilkom, il-sir mhuwiex akbar minn sidu, lanqas messaġġier mhu ikbar minn dak li bagħtu. Issa la darba tafu dal-ħwejġ imberkin intom jekk tagħmluhom. Ġesu kien qed jikkmanda lil semmija tiegħu illi kienu dixxipli tiegħu u qed jgħidilhom intom l-sira jien wassit tagħkom. Din l-idea hija tant minsuġa fit-Testament il-Ġdid ħarbitilna għal raġuni waħda. Illa għax naqraw traduzzjonijiet kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż jew bl-lingwi oħra, li kull darba jużaw servant u jiskapulaw jevitaw l-kelma slave jew il-sir. Imma l-kelma doulos, u allura duloj Theju jew duloj Kristu, l-sira talla jew l-sira ta' Kristu, hija ma' kullum kien. Però traduttur minn qaleb il-Bibja mill-Grek għal Malti jew mill-Grek għall Ingliż. Fejn kun hemm il-kelma doulos jew duloj jagħmilha kull darba għaddej jew serv, ma tirrealizzax inti. Ma tirrealizzax. Illi inti trid u ma tridx. Toġbok jew ma toġbokx l-idea u naħseb jiena sal-aħħar tal-messaġġ tiegħi dal-għodu se tibda toġbok ħafna. Aħna l-sira ta' Kristu. X'qegħdin ngħidu? L-sir ġifieri anke forsi din rari jew qatt ma smajnija jew smajnija ma niżlitilniex u allura preferejna li ninsew għandu għal-ġemp din l-idea ta' l-sir ta' Kristu. Però mbagħad f'lingwaġġ ieħor ninkixfu. Għax meta tgħid jiena Kristu f'dieni. X'qed tgħid? Qed tgħid li Kristu xtrak bħala l-sir tiegħu. Iġi qed tinkixef xorta waħda. M'intix tirrealizza li minn diskorsok stess int qed tammetti qed tevita l-kelma l-sir il-kelma l-sir ovvjament bħal-kelma tal-lab hija xi ħaġa kera. Okay? Però meta nsemmu il-fidwa ta' Kristu, meta Ġesu qal kull min fostkom irid tkun l-ewwel għandu jkun l-sir tagħkom. L-idea, il-kopor, id-dinjità fil-komunità ta' Kristu. Fejn tinsab? F'dik il-persuna illi tippreferi u għandha din l-ambizzjoni waħda. Li tkun il-sira ta' ħaddieħor li ħsieba biex isservi l-ħaddieħor, sieba biex taqdi l-ħaddieħor, sieba biex tagħmel faċendi għal ħaddieħor, biex tara ħaddieħor jgħaddi l-qudiem akkost li hu jibqa' lura. Dik l-idea. Il-kbir għandu jkun il-sir tagħkom bħalma appuntu bin il-bniedem ma ġiex biex ikun servut imma biex iservi, ġifi biex jaġixxi bħala l-sir, dik hija l-kelma propja. Kristu ġie biex jaġixxi fostna bħala l-sir. U biex jagħti ħajtu bħala riskatt għal ħafna nies. Bħala riskatt, bħala fidwa. Kristu ħallas prezz u nafu x'inhu dal-prezz, is-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib, demmu stess, il-prezz infinit li bih seta' jakkwistana lil innifsu u akkwistana bħala l-sira tiegħu għaliex għax huwa s-sit sovran. Is-sit sovran huwa sit suprem, huwa s-sit uniku illi hu jikkmanda u allura aħna x'nagħmlu?
nobdu. Għaliex? Għax aħna tiegħu. Kollha dimbu jonqsu mill-glora tal-Alla huma ġustifikati b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa li saħħet fi Kristu Ġesu. Meta nitkellmu dwar il-fidwa, Kristu wettaq il-fidwa tagħna fuq il-Golgota, tajjeb, x'ġara, xi twettaq. Aħna minn il-sira tax-xitan issa sirna il-sira ta' Kristu. Konna l-sira, bqajna l-sira. Imma is-sit huwa issa wieħed differenti. Is-sit huwa wieħed differenti għal kollox biskop tajjeb, biskop mimli mħabba li jrid jagħmel minna nies ta' l-akbar dinjità. Imma ħanippruvaw nifhmuha minn issa. Li tkun l-sir tal-Alla tal-ħalliq tiegħek, li inti tkun leali lejh u għal-akbar unur għalina li fl-aħħar maħna xejn ħlif trab u rmiet. Meta Alla jitkellem u jgħid jiena li frix tismewiet li nerfa l-gżejjer bħall-labra tal-miżien li għalija l-ġnus tal-art mhuma xejn. Huma inqas mix-xejn. Allura meta Alla jaħtar illi jibgħat lill-Ibnu Ġesu biex jixtrina li innifsu biex ħareġ il-prezz tal-fid biex aħna nsiru tiegħu wara illi konna żvijajna l-barra mit-triq, ħriġna l-barra mill-modija tiegħu u Alla jerġa' joħodna li innifsu bħala l-sira tiegħu. Kristu l-awtur lill-Lut jgħid illi Kristu ma daħalx bid-dem tal-bdabat u tal-oġġiela, imma daħal darba għal dejjem fil-qaddis tal-qaddisin b'demmu stess biex hekk akkwista fidwa eterna. Aħna mixtrijin u għal kemm mixtrijin għal umorna għall-eternità. Għall-eternità. Permanentament. Min issa għal futur indeterminat. Aħna ta' Kristu. Kristu xtrana għal innifsu. Allora ħanna nipprova naraw x'huma l-karatteristiċi ta' l-sir Kristjan. L-sir Kristjan kif jinaraf. Dawnet l-sir, u din rridu allura ndaħluha fil-mentalità tagħna. L-sir huwa possedut esklusivament minn sidu. Is-sit aħares lejn l-sir u jgħid l-sir huwa proprjetà tiegħi. U l-sir mhux tiegħu innifsu. Ara x'bidla rivoluzzjonar tibda sseħħ f'moħħna u fl-atteġġament tagħna jien li jien Kristjan. Tajjeb? Jekk inti tiddeskrivek nifsek aħjar u tgħid jiena l-sir ta' Kristu. L-sir ta' Kristu, possedut minnu, meta possedut, għana forsi nużawha aktar ippussessat mix-xitan. X'jiġifieri ippussessat mix-xitan? X'waħda din? Meta Ġuda kien fil-orfa ta' fuq ma' sħabu u Ġesu qallu mur u għamel dak li għandek tagħmel, ix-xitan daħal fih u ħareġ kien bil-lejl ma biex jitradih Ġesu. Ix-xitan daħal fih. Ix-xitan ħa kontroll assolut tiegħu. Mhux ħaġa tal-waħx, ħaġa tal-biża'. U meta nisimgħu ma dak pussessat mix-xitan, nitwerħu. Għax m'għadux bniedem, m'għadux hu li jkmandu li nnifsu, m'għandux ir-raġuni, imma x-xitan qed jużah qiegħed jagħmel bih li jrid. Issa b'kuntrast. Aħna bħala l-sira ta' Kristu m'għandniex naħsbu illi jien għandi l-moħħ, għandi l-intelligenza, għandi r-rieda, għandi l-emozzjonijiet biex nużhom għal pjaċiri tiegħi. Fatti Pawlu jgħid li dawk kollha l-huma ta' Kristu salbu il-ġisem bil-passjonijiet u l-ġibtiet ħżiena tiegħu. Meta ngħid jiena l-sir ta' Kristu, Kristu jippossedini f'kull sens u għal kollox, kompletament u totalment, differenti minn wieħed jkun mikri jew għaddej. Fil-lingwa Griega li allura t-testament il-ġdid issib bosta drabi il-kelma doulos l-sir. Imma batem hemm misfotos pereżempju, Zebedew. Il-sajjied missier Ġwanni u Ġagbu, tajjeb, jgħid kellu l-ħaddiema mikrija miegħu. X'kien l-arranġament? Dak li mor jgħinu jistat, però jekk jiddejqu
Sinjur Zebedew, ħallasna għax aħna ħanparpru. Il-sir ma setax jagħmilha dik. L-sir ma setax jaqas kienet tgħaddilu minn moħħu li jagħmilha. Ma setax, ma kellu ebda dritt, ma kellu ebda jett. L-sir u għal-sir u għata sidu. Jekk sidu fettillu illi kellu villa m'għandux xambija u jbieħħa, ħadd mu ħajindaħallu. Jekk irid li jbieħu dak l-sir, ħadd mu ħajindaħallu lanqas. Għaliex għax huwa il-proprjetà ta' sidu. Il-Bibja din l-istampa tippreżentalna fir-relazzjoni tagħna aħna l-sira ma' Kristu is-sid tagħna. U forsi qegħdin tixxukkjaw ruhkom għandkom raġun. Għandkom raġun. Għax il-Bibja naqraw u kull darba nisimgħu l-kelma servant, nisimgħu l-kelma għaddej. Għalfejn ġarek? Għalfejn ġarek? Forsi biex il-Bibja nagħmlu aktar preżentabbli, aktar sabiħa. Well, tlifna verità grandjuża. Tlifna verità meta aħna ninsew minn aħna, ninsew l-identità tagħna, maħniex mikrija, maħniex għaddejja, aħna taħt il-kontroll assolut ta' sidna. Araw daqsxejn l-iskop għalfejn Ġesu wasal biex mitu s-salib, jatina raġuni f'Titu 2:14. Fejdinna li Kristu tallu nifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen. Araw il-sovranità ħanina tiegħu lejna. Kristu fdina, mela Kristu xtrala l-nifsu biex ma nibqgħux nagħmlu l-ħażen u jnaddaf għalih in-nifsu poplu li hu tiegħu. Poplu li hu tiegħu. Il-lealtà tagħna m'għandix tkun lejn id-denominazzjoni jew lejn pajjiżna jew dawn l-affarijiet hemm posthom. Imma ir-relazzjoni li għandha tiddetermina r-relazzjoni l-oħra kollha tagħna hija l-fatt li aħna ta' Ġesu Kristu aħna nappartienu għalih. U kisibna għalih nnifsu. Poplu li tiegħu imħeġġeġ għal l-opri it-tajba. It-tieni ħaġa. Anzi, ħankompli fuq din li aħna posseduti minn Ġesu Kristu. Araw x'jgħid l-Apostolu Pawlu fil-Littra l-Korintin. Fejgħid x'inhu? Isu skandalizzatu maġġeb bl-imġiba fjakka ta' dawn il-Kristjani f'Korintu. Illi kienu qegħdin ibabsu mal-immoralità u kellhom ħafna problemi morali. Ma kienux qed iġibu ruhom kif suppost paralizija ta' Kristu. U jgħidhom x'inhu? Ma tafux li ġisimkom huwa tempju tal-Ispiritu Santu li qiegħed fikom, li intom għandkom mingħand Alla u li m'intomx tagħkom infuskom. Pawlu qed jgħidilhom fi kliem sempliċi m'għandkomx dritt li tagħmlu dnub. M'intomx tagħkom infuskom. Ġisimkom mhuwiex tagħkom. L-Ispiritu tagħkom mhuwiex tagħkom. Alla ħażilkom u ħatarkom u ġibitkom lejh u xtrakom għalih innifsu. Dik l-idea. Idea qawwija. Idea li kważi tgħidilha jiena x'rieda għandi. Għandek rieda. Imma dik ir-rieda mhix tiegħek innifsek. Ħalliha tkun mixruba fir-rieda ta' sidek. Tgħallem dik ir-rieda li ta' Alla. Tgħallem dik ir-rieda li kif tisma' r-rieda ta' sidek tajdlu mulej ekk nagħmel. Għax qed tikmandani int u int sidi. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni karatteristika tal-insir huwa appuntu illi hu sottomess għar-rieda ta' sidu. Illi hu joqgħod għar-rieda ta' sidu. Illi m'hemmx dibattiti, m'hemmx argumentar, m'hemmx stinazzjoni, m'hemmx ebusija tar-ras. L-insir, jekk forsi għanna l-istampa fi żmien l-Imperu Ruman meta nkiteb it-Testament ġdid. Nofs l-Imperu Ruman kienu l-sira. Kien hemm nies oħra illi jipposseduhom u ma tagħhom. U dawk l-sira ara xi darba ma kienx ifettlilhom illi jirrebellaw. Ma kinux jagħmluha. Għaliex? Għaliex huma kienu jafu fihom fushom illi bħala il-sir inti msejjaħ biex tobdi. U allura m'hemmx dibattiti, m'hemmx argumenti, m'hemmx trattattivi. Aħna llum għaru każa għalina. Kważi rridu nagħmlu trattattivi malla.
Però il-patt il-ġdid li ħan nitkellmu sikwit dwaru, il-patt il-ġdid li biħanna l-maħfra, li biħanna l-aċċettazzjoni qudiem Alla, bil-Grek huwa diatheke kainej. Diatheke mhux suntheke. Ħudu paċenza bija. Meta dari il-Griegi riedu ifissru jieħan għamel trattattivi miħana biċċa negozju miegħek. Tajjeb, nibdew diskussjonijiet, jieħantik tant flus, int ħattini tant proprjetà, imma tgħidli le żomm hekk le, imma rrid mal-flus ħattini ħmar ukoll. U allura indumu ħafna, inġebdu biex fl-aħħar naslu f'xi tip ta' ftehim bejnietna. Int għattijek, jien għattijaj. U wara ħafna dibattitu wasalna għal suntheke. Wasalna għal ftehim bilaterali, smajtu xi darba din? Bejn pajjiżi ftehim bilaterali. Mhux li pajjiż u li ħolju għalih, kull ma jgħidlu, imma jiena ngħid tiegħi, il-Ġermanja tgħid tagħha, il-Franza tgħid tagħha, jerġgħu jiddibattu ħafna u mbagħad jaslu għal ftehim. Dik huwa suntheke. Suntheke. Ftehim wara dibattitu illi hemm tnejn ugwali għal xulxin, tajjeb, u waslu għal ftehim. Imma l-patt ġiet mhux hekk, il-patt huwa diatheke. Diatheke ġifieri illi Alla waħdu minna ħadd ma ndaħallu għamel it-trattattivi, għamel l-arranġament. U int ma tistax tibdlu jew tinnegozja? Ma tistax. Il-patt ġiet huwa diatheke. Diatheke ġifieri u s-sit u jgħid id-direttivi x'inhuma, u jgħid l-arranġament kif inhuma, u int ma tista' tagħmel xejn li taċċetta. Xi kristjaneżmu differenti jippreżenta l-Testament il-ġdid mill-ħaxumera l-ħafna drabi nisimgħu dwaru illum il-ġurnata. Raħħasnih wisq il-kristjaneżmu. Raħħasnih wisq biex nippruvaw il-ħaddieħor jagħmlu pjaċir lil Alla u joffrilu isma' jekk ittini jekk nagħmel intik hekk. Le. L-sir huwa sottomess, l-sir jilqa l-ftehim unilaterali. Uno. Min għamlu ftehim? Uno. Wieħed is-sit għamlu. Inti tilqa' biss. Inti tirċievi. M'għandek ebda dritt tibdel, m'għandek ebda dritt tnaqqas, żid xejn affattu. Petru jgħidilna fil-bidu tal-ittra tiegħu bil-ewwel ifakkarna min aħna u jgħidilna illi intom maħturin skont l-għażla l-għarfa minn qabel tal-nissier bit-taqdis tal-Ispirtu biex tkunu ubbidjenti lejn Ġesu Kristu. Dik hija sejħa tagħna biex tkunu ubbidjenti lejn Ġesu Kristu u titraxxu b'demu. Iva, nitennew illi dan is-sit tagħna illi possidina lil innifsu ikklirja d-dejn tagħna. Ħaffrinna totalment. Laqana fis-servizz tiegħu imma ma nistgħux nittrattaw miegħu. Ma nistgħux nargumentaw miegħu. Aħna msejħin biex nobduh kompletament. L-istess Apostlu Pawlu fejn jgħidilna illi intom m'intomx tafu infuskom, ikompli jgħid għax intom mixtrin bi prezz. Għalhekk igglorifikaw l-Alla f'ġisimkom u fl-ispirtu tagħkom huma tal-Alla. Il-ġisem, ir-ruħ tiegħi ta' huma tal-Alla. Ara ma taħsibx li inti jekk innifsek. Il-pagan modern u l-pagan tal-antik naħdu hekk. Illi jiena li mallem tiegħi nnifsi ma jindaħal ħadd. Il-Kristjan mhux hekk. Il-Kristjan huwa totalment sottomess u bidjenti. Dik hija s-sejħa tagħna. Pawlu meta fil-konklużjoni tal-littra tiegħu lir-Rumani, ara kif jiddeskrivihom lil dawn l-insara Rumani. Fejn jgħid Rumani 16 vers 19, jgħidilhom għax l-ubbidjenza tagħkom hija magħrufa ma' kulħadd. L-ubbidjenza tagħkom lejn xiex? Ovvjament lejn l-Evanġelju, lejn l-Iskritturi mqazza. U Pawlu qed jgħidilhom l-ubbidjenza tagħkom ja Rumani hija magħrufa ma' kulħadd. U jekk hemm xi ħaġa li verament għandha tiddistingwina hija l-lealtà sħiħa tagħna lejn li mallem tagħna, li kien fraħmela tant ħanin illi laqana
daħħalna fis-servizz tiegħu. Illum qlibni għal kontra. Għati ħajtek lil Ġesu bħalli kieku Ġesu għat-tallab, please, ejja għandi, aċċettani. Fejn nistgħu naslu iżgħet biex niddegradu lil Sidna Ġesu illi biħniena sovrana laqana għandu. U aħna l-bnija bħalli kieku aħna minna l-pjaċir lilu. It-tielet karatteristika tal-insir huwa singularment devot l-insidu. Il-moħħ tiegħu, l-azzjonijiet tiegħu minn ġurnata l-oħra irid iwettaq ir-rieda ta' sidu. Ġesu qala b'mod mill-aktar memorabbli. Ħadd ma jista' jservi żewġ sidien. Għax jew jobgħod il-wieħed u jħobb il-ieħor, jew iżebleħ il-wieħed u jagħti ġieħ lill-ieħor. Ma tistax taqdi l-Alla u l-mammona, l-Alla u l-flus, l-Alla u l-materjaliżmu, l-Alla u l-pjaċiri tiegħek. Ma tistax. Ma tistax. Pruva, anzi, qed nisbara, tippruvajiex. Għax ma jnexxilekx. Ma jnexxilekx. Jekk inti l-si ta' Kristu lilu waħdu tista' taqdi. 2 Korintin 5, vers 9. Jgħidilna illi aħna naħdmu, aħna nagħmlu għal ambizzjoni tagħna biex sew jekk nibqgħu ħajjin f'did-dinja ġifieri, u anke jekk ma nibqgħux aħna noġbuh il-sir irid dejjem joġob lil-sidu. Joġob il-sidu. Pawlu meta talab għal Kolossin għalilhom qed nitlob għalikom biex Alla jimlikom bil-arfa tar-rida tiegħu, ħalli tagħtu l-frott f'kull emil tajjeb, toġbuh f'kull ma tagħmlu. Dik għandha tkun il-mira tagħna. Kemm il-darba l-Bibja semmi il-fatt li aħna rridu noġbu lil sidna. Kemm il-darba. Pawlu lit-Tessalonkin isimgħuha. Barra minn dan imbagħad nitolbukom ħuti u nħeġġukom f'Sidna Ġesu. Illi bħalma ħadtu minn għandna kif għandkom timxu u toġbu lil Alla hekk tkomplu toktru iżjed u iżjed. Diġà bdejna noġbuh. Ikkonvertejna. Indimna mid-dnub, dorna lejh. Ġesu laqana u stas qal min jiġi għandi ma kaċċiex il-barra. Il-bidu għatħajjeb. Issa l-ambizzjoni għandha tkun illi noktru aktar u aktar. Aktar u aktar. Il-bira waqt, nasibina waqt l-irtil bdejna nirrealizzaw illi f'dawn il-virtujiet illi għanna nsejsu ħajtna fuqhom il-fid, it-tama u l-mħabba, nasibina il-kol kemm aħna għandna dawk il-fallimenti tagħna. U hemm fejn nimirħu, hemm fejn ngħaddu l-qudiem. Ir-raba karatteristika hija li l-sir huwa dipendenti totalment fuq sidu. Dik li l-sir kellu xi ħaġa tajba. Ħadd ma jew pjaċir ikun imjassal jew skjaf ta' ħadd ieħor, mhux vera. Anke llum li tajt seftura kemm se kont iżgħajjiex. Jew purtinar kemm se kont dak id-diskors huwa. Imma jekk hemm xi ħaġa tajba għal il-sir dak iż-żmien kienet din. You kien carefree. Vera il-sidu jekk jinserta wieħed goff u kattif seta' jsawtu. Seta' anke joqtlu. Seta' jbiegħu. Seta' jpartu ma semma l-sir ieħor. Jekk xjaħ jibgħatu jsaqi. Però jekk hemm nafu għadi mill-istorja. Il-parti l-kbira tal-insira kienu stmati. Għaliex? Għaxa kien għandi proprjetà, di proprjetà nibżalija, jek għandi karozza għamun għodno broxa, nizla tajers. N-nis huma f'sensihom, jekk kolli l-sira nibżalijom. Nitmaħħom tajjeb, ndokrom. Pero l-sir ma kienx tiegħu nnifsu, imbagħad ma kellux libertà. Imma l-inqas kellu di tajba illi seta ma jinkwetax. Għaliex? Għax flaxija dik il-platt soppa kien jukola. U jekk ħwejġu qegħdi jitqattaw sidu jixtri l-oħrajn. Ma kien sinjur ovvjament, imma kien jgħaddija. U l-istess aħna. Ġesu għalinna itolbu għatina llum il-ħobża tagħna ta' kuljum. U għalinna ma tkomx ħafna tinkwetaw missikom ta' smawit jaħsebu għalikom.
Palma jitma lill-ħsafa tal-bejt u jlibbes lill-ġilji tar-raba b'tal mod u maniera li huma isbaħ mill-istat irjali ta' Salamon. Kemm aktar libbes lilkom, jien nista' fidi żgħira. Ġifieri qed jgħallimna hawnhekk li okej, intom il-sira tiegħi, però għall-ikel, għall-ħajja, għall-ken, qed nassigurakom. Tagħmlu x'tam tinkwetakom, mintom se tgħixu ġurnata iżjed bl-inkwiet kollu tagħkom, ġurnata inqas. Għax aħna tiegħu Alla jaf l-andament kollha ta' ħajjitna. Hija ħajja sempliċi li fija jaħsbilna sidna. Jaħsbilna sidna. Pawlu jgħidilna allura tinkwetaw f'xejn. Għarfu illa għax għandkom bżonn u Alla jagħtikom il-bżonnijiet tagħkom u kapaċi jissupplixxi wisq aktar minn dak li taħsbu intom. L-aħħar karatteristika tal-ilsir hija li l-ilsir huwa kontabbli lejn sidu. Personalment kontabbli. Jiġifieri irid jagħti kont. Irid jagħti kont. Ma jistax jagħmel li jrid fl-aħħar tal-ġurnata, fl-aħħar tal-istaġun u x'inhu x'darba oħra irid ikun accountable. Hemm l-istorja ħelwa ta' awtur Grek insejt x'ki jismu, però dan arrakkonta storja vera dak iż-żmien, li ġrat vera. Kien hemm sinjurun u kellu ħafna l-sira u kellu wkoll ħafna tafu l-Greċja kif nimkissra kollha gżejjer, anke tara fuq il-mappa, kif gżejjer żgħar m'hemmx. U dara kellu xi qabta gżejjer żgħar daqs Kamuna għawda ġifieri, u l-wieħed mill-sira tiegħu Lamos kien jismu. Lamos għallu ħanibagħtek fuq dil-gżira, daqs Kamuna kienet. Għamek għandi razzett, għandi l-nieżer, għandi l-baqar, għandi l-dan, għandi l-eliq ukoll. Int, ftit oħra miegħek, inti tikmandhom inti tkun inti l-sir tiegħi, ftakar. Alright? Ħanibagħtek hemmhekk, dana rekeb il-ġifen u wara ħafna jiem waslu fuq dil-gżira. U da sidi fl-aħħar mill-aħħar. Mela da ħajfettu li jiġi hawnhekk fejn il-xita ħalla l-karkura. Tant imbiet. Da beda jitraskura l-farm, il-ħitan tal-eliq bdew jaqgħu bil-mod il-mod, l-eliq qatt ma jaħrathom, qatt ma jagħmel xejn. Għaddew snin. Dak qed ipappija. Bsieq fuq oħra, x'impurtaħ? Mela jasal ġifen waħda u għodwa waħda. U l-Lamos jgħidlu sidek ġej xahar ieħor. Għalli li ġej xahar ieħor biex jara kif qed toħoddu ħsieb timmaniġġjalu l-proprjetà tiegħu da ġennen. Ġennen. Di-storja vera. Ġennen u beda jqabbad l kull ieħor biex jipprova għaliex kien jaf li dajk ħajġi żidu, mhux jaqbdu tabdu tramarella kien joqtlu. Ġifieri kien hemm il-sira responsabbli, kien hemm il-sira li ma jagħmlux dmirhom, daqs kemm illum hemm Kristjani li huma l-sira ta' Kristu u mhumiex jagħmlu dmirhom. Qed jinsew li huma l-sira tiegħu, huma kontabbli lejh. Però Pawlu fakkarna u jgħidilna għax aħna il-kol kemm aħna individwalment jeħtieġ nidhru quddiem it-tribunal ta' Kristu. Għaliex? Biex kull wieħed minna jagħti kont jew innifsu ta' skont x'għamel fil-ġisem sew tajjeb kif ukoll ħażin. Jesu jgħaddilna din il-verità billi bil-parabola tiegħu tat-talenti tajjeb mbagħad is-sit mar fuq wieħed taħaddek l-10 talenti u jgħidlu offi għalik kif naqraw bil-Malti għaddej mhux għaddej tittiġi il-sir tajjeb u fidil int kont fidil. Fil-ftit jiena nagħmel fidil fil-ħafna. Kull darba dik l-idea ta' il-sir li huwa kontabbli. Issa, ovvjament fil-ħajja kontemporanja tagħna li aħna niftaħru bil-libertà, niftaħru kemm aħna individwalisti li ora ma jfettilekx tindaħal li għax nibgħatek is-saqqi. Dak it-tip ta' mentalità. Kulħadd għalih innifsu, illi insejna x'inhi proprjament ir-rabta tagħna ma' Kristu. Il-fatt li aħna l-sira minna jiffjorixxu ħafna barkiet. L-ewwel waħda. Jien il-sir ta' Kristu, intu kol il-sir ta' Kristu. Għaw xaħat li Kristjan li mhux il-sir ta' Kristu? Le. Mela il-kol kemm aħna x'aħna fuq l-istess livell. Jien qataw il-preġudizzi kollha kontra Kristjani Arab, kontra Kristjani Suwed, kontra Kristjani foqra, kontra Kristjani ignoranti. Inċent u għandek kemm għandek distinzjonijiet, xorta waħda il-sir.
Dik l-ewwel ħaġa li bħal meta Ġesu qal issejħu l-ħadd missierkom fuq l-art għax wieħed missierkom li hu fis-smawiet. U qas issejħu li ħadd gwida jew għalliem fuq l-art għax wieħed huwa l-għallim tagħkom, Kristu. U bl-istess mod, il-fatt li aħna il-koll il-sira ifisser illi m'għandniex għalfejn noqogħdu ngħidu dak inqas minni u dak wara minni, le. Fil-salta ta' Kristu aħna l-koll il-sira. Kolossin 3 vers 10 jgħidilna intom il-bistu l-bniedem il-ġdid li huwa mġeddet fil-erf skont ix-xbija ta' minħalqu fejn la hemm Grek la Ludi, differenza enormi bel Grieg u l-Lut. Antagonisti ma jaħmlux il-xulxin, jarru xulxin kollu. La ċirkonċiżjoni, la bla ċirkonċiżjoni, la barbaru, la skita, l-alsir u l-anqas ħieles. U dak iż-żmien fil-bidunet l-apposti kienu xandru kulħadd. U kien hemm nies ħielsa li kienu jikkonvertu u nies il-sira li kienu jikkonvertu. Pawlu qallhom isma' araw li intom m'hemmx distinzjoni bejnietkom issa. Intom il-koll kemm intom fuq l-istess livell quddiem Alla. Dik l-ewwel ħaġa, il-koll l-istess grad. It-tieni, meta aħna ngħidu aħna imjasrin għal Alla, aħna l-sira ta' Kristu, qegħdin naċċentwaw, qegħdin niċċelebraw il-grazzja t'Alla. Il-grazzja t'Alla. Huwa Alla illi ddeċieda illi jdaħħalna bħala l-sira tiegħu. Ma m'għandniex inħabtu aħna fuq il-bieb. Vera huwa Alla li ħal inizjattiva u fiħnientu laqana sejħilna bħala l-sira tiegħu u l-sira tiegħu biex naqduh billi naqdu xulxin, mhux hekk? L-ewwel Pietru 4 vers 11. Jekk xi ħadd jitkellem ħajitkellem qisu bi kliem Alla. Jekk xi ħadd jaqdi ħajamlu bis-seta li taħalla biex f'kollox ikun igglorifikat Alla b'Ġesu Kristu li tiegħu mal-glorja l-qawwa għal dejjem ta' dejjem. Fil-Knisja ta' Kristu, irridu naraw illi il-grazzja t'Alla li tkun tibrilla. Mhux jien. Mhux int. Imma kien qed naqdi, jekk kien qed nagħllem, jekk jiena qiegħed neżerċita tad-don jew ieħor, kollox qed isir biex il-favur li Alla urina nirreklamawh ma' xulxin u mad-dinja. Għax huwa l-akbar favur illi Alla laqana bħala l-sira tiegħu. Immaġinaw sultan kbir fuq l-art, imperatur, u lil min idaħħal fil-palazz tiegħu biex jgħixu miegħu, biex ikunu qribu, biex iservuh l-ħbieb f'dati tiegħu. U dawk li għalkemm ikunu l-sira, għalkemm ikunu mqabbla mal-imperatur mhuma xejn, issibhom orgoljużi. Issibhom nies li jgħidu aħna l-unur tagħna illi naqdu lill-imperatur tagħna. Dik l-idea. Okay? Mela, il-jasar tagħna wkoll huwa stampa tas-salvazzjoni tagħna. Ġa semmejnija ħalli nippruvaw nifhmu kemm ta' bilħaq meta ngħidu jiena salvat, tajt li inti l-sira ta' Kristu. Xejn iżjed, xejn inqas. Imma tista' tgħidha b'konvinzjoni li l-jasar tiegħek ta' Kristu huwa jasar tajjeb. Huwa jasar illi taf li mallem tiegħek huwa imgħallem benin, huwa imgħallem ħanin, huwa imgħallem li jifmek, huwa imgħallem li avolja tiddiżappuntah ma jarmikx bħalma għamel ma' Pietru, Ġesu ma rfetxu, xmun binġu tħobbni ta' kam minn dar, tlet darbiet, bas Pietru ġi restaurat. Dak huwa l-imgħallem tagħna. U għallu meta qegħdin ngħidu jien salvat, qed ngħid jiena l-sira ta' ma xi kwalità tal-sir int. Bħal Amos? Jew bħal Pawlu l-Apostlu, illi ma kienx ma kull nifsi kien kienet jiena l-sir ta' Ġesu Kristu. Dik kienet l-identità tiegħu. Rumani 10 vers 9 jgħidilna għax hekk inti tistqar b'fommok il-Sidna Ġesu. U temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-mwiet inti salva. Fejn hija l-idea tal-jasar hemmhekk? Pruvaw għataw, pruvaw id-dixxermu. Jekk inti tistqar, jekk inti tammetti, jekk inti tiddikjara bil-miftuħ, Ġesu huwa s-sit. Qed tgħid Ġesu huwa s-sit. Jekk Ġesu huwa s-sit inċint.
Dak qed tajda b'konvinzjoni din. Qed tajda perswas minna, qed tajda minna ebda dub, mhux biss huwa wieħed mis-sidien. Imma s-sultan ta' Slatin u sit is-sidien. Jaġa sit fuq is-sidien l-oħra kollha. Fuq Obama, fuq il-President ta' Malta, fuq kull potentat politiku li jeżisti, passat, preżent u futur. Jekk inti qed tgħid Ġesu għas-sit, int qed tgħid jien lil sir tiegħu. Dik hija salvazzjoni. Illi inti taraf lil Ġesu fl-identità vera tiegħu u la darba u għas-sit irxuxtat minn bellimwiet u għas-sit tal-mejtin u tal-ħajjin, ma li qed ngħid li Ġesu huwa s-sit tiegħi u jien lil sir tiegħu. Ma tistax taħraba. X'għandi nagħmel biex insalva qalilhom l-assis tal-ħabs? X'għandi nagħmel biex u Pawlu u Sila qalulu emmen fil-Mulej Ġesu Kristu u tkun salvat intu darek. Fejn l-idea tal-jasar? Emmen fil-mulej kurjos, sit, li ma'allem suprem, emmen fih. Jekk inti tajt Ġesu huwa is-sit Ġesu Kristu. Tkun salvat. Għax inti tkun qed tintrabat miegħu, tkun qed taraf is-sovranità tiegħu fuqek u allura hemmhekk tibda dik il-ħajja. Tant kif għadna avventuruża illi tilħaq il-milja tagħha fil-ġenna. Lut 5 vers 9 hemm vers, dan huwa vers illi jekk ma tifhmux idejjek. Wansi tifhmu tieħu nifs il-ġewwa u tgħid wow. Nisimgħu. Ġesu billi kien magħmul perfett sar il-kawża tas-salvazzjoni ta' dejjem għal dawk kollha li jobduh. Ġesu sar il-kawża tas-salvazzjoni u l-awtur u illi tajna s-salvazzjoni. Salvazzjoni ta' dejjem għall-eternità imma min għal dawk kollha li jobduh. Salvazzjoni bl-opri? Laqqa xejn. Salvazzjoni fi sbuħija kollha tagħha illi int ir-rabta tiegħek ma' Ġesu qed tikkonsidra u s-sit jilli l-sir. U allura dik takwa l-aqwa arranġament li Alla seta' jagħmel magħna bnedmin illi rribellajna kontra tiegħu u Alla qed jerġa' idaħħalna fis-servizz tiegħu. Qed jagħtina l-aqwa unur bħala l-sira tiegħu. L-jasar tagħna l-aħwa semgħuha din, il-jasar tagħna lejn Kristu jagħmilna verament liberi. Tibda tgħix ta' nies, fil-aħna biex asjaf jgħix ta' nies. Il-Kristjan kapaċi jgħix ta' nies. Wieħed li ma jarafx il-Ġesu bħala s-sit jgħix bħal ħanżir. Jgħix bħal bima. M'għandux sens, m'għandux skop fajtu. M'għandux sens ta' direzzjoni, m'għandux min jikmanda jibda jagħmel il-fouls. Jaffeċ. Il-Kristjan meta jintrabat ma' Kristu b'jasar ta' mħabba isib il-libertà tiegħu. Isir vera bniedem mifdiva, bniedem maħfur, bniedem illi għal darba issa jista' jibda jaqdi lil-sit vera tiegħu. Rumani 6 vers 16. Jgħidilna, ma tafux intom li l-mintatu rukom bħala il-sira, għandu bħala għaddejja, ma tilkom. Kull fejn taqra, għaddejja, 99% tiġi l-sira. Illi meta tagħtu rukom bħala il-sira biex tobduh, issiru il-sira ta' dak li tobdu, sewa ta' dnub għal-mewt u sewa tal-ubbidjenza għal-ġustizzja. Ma nizuħajla l-kontu l-sira ta' dnub, kull dabaw għaddejja fakkarkom. L-sira duloj ta' dnub, issim mintom minn qalbkom, għaraw Ġesu ġibidna leħ misteriosament, ma mux kontrarida tagħna. Minn qalbkom obdejtu dik l-għamla ta' talim li għal-jentom kontu motijin. Dan huwa il-vera libertà. Aktar tard jgħidilna issa intom kontu meħlusin mid-dnub u sirtu l-sira talla. Kemm lest illi tagħmel xejn reviżjoni tiegħek innifsek.
Timur id-dar tikteb komponiment essay. L-istudenti ma ħobbux jagħmluha. U semmih myself. U tibda tiddeskrivek innifsek, kif għadda tiddeskrivek innifsek? Jiena suġġerilek qed tolqot il-musmar fuq rasu. Bħala Kristjan, toqgħodx tgħid inti evanġeliku jien l-sil ta' Kristu. Żviluppa dik l-idea u tkun qed tagħti ritratt jekk innifsek. Imbagħad mur għan barra u għejx skont dik l-identità li tkun ktib dwarha. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now